Il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea iddeċidiet kontra Malta dwar id-deroga fuq il-qbit ta' 7 speċi salvaġġi tal-asafar tal-għana, wara li tat is-sentenza tagħha fil-każ li fetħet il-Kummissjoni Ewropea kontra din il-prattika fid-Delizzju Malti. Fis-sentenza tagħha, il-Qorti tal-Ġustizzja ddikjarat li element wieħed mid-deroga għal riċerka applikata minn Malta fis-snin 2020, 2021 u 2022 ma kienx konforma d-direttiva dwar l-asafar tal-Unjoni Ewropea. Meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea fl-2004, il-ftehim ta' sħubija kien jipprovdi għal perjodu ta' tranzizzjoni fejn il-Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien kien impenja ruħu li jaqta' l-insib. Wara li l-insib ġie projbit fl-2014, Gvern Laburista kien adotta deroga biex terġa' tippermetti l-qbit tal-asafar tal-għana. 4 snin wara, fl-2018, il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea kienet iddeċidiet li din id-deroga ma kienx tissodisfa l-kriterji meħtieġa u għalhekk ġilet lil Malta biex tneħħiha. Kawża hekk, fl-2020, Malta introduċiet deroga ġdida bi skop ta' riċerka għall-istess 7 speċi ta' asafar tal-għana. Iżda l-ħamis, il-Qorti Ewropea qalet fis-sentenza tagħha li dan l-argument mhuwiex validu. B'reazzjoni għal dan, stqarrija mill-Ministeru għall-Għawdex u l-Ippjanar li hu responsabbli mill-qasam tal-kaċċa u l-insib, qalet li l-Gvern qed janalizza fid-dettall is-sentenza biex jivaluta l-implikazzjonijiet tagħha u anke t-triq il qudiem. Ingħad li l-Gvern se jibqa' determinat li jiddefendi l-prattiċi legali tal-kaċċaturi u nassaba lokali u se jkompli jimpenja ruħu mal-partit interessati rilevanti biex jiżgura li t-tħassib tagħhom jiġi indirizzat mod xieraq u b'rispett sħiħ lejn il-liġi tal-Unjoni Ewropea u s-sentenza li ngħatat issa mill-Qorti tal-Ġustizzja. Sa dan it-tant irreaġixxiet ukoll il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK li notat bi pjaċir u ringrazzjat lill-Gvern b'mod partikolari lill-Ministru Clint Camilleri għad-determinazzjoni u l-impenn tagħhom li jkomplu jiddefendu l-prattiċi legali tal-kaċċaturi u nassaba biex jindirizzaw b'mod xieraq it-tħassib tagħhom. L-organizzazzjoni qalet li f'dan il-każ bħal dejjem se tkompli toffri l-għarfien espert u r-riżorsi tagħha lill-Gvern biex tinstab soluzzjoni sodisfaċenti għal ġejjin immedjat.